Il-Kostituzzjoni intenzjonalment ma tippermettix ħatra ta' persuna li mhuwiex il-kap tal-partit li għandu l-maġġoranza fl-oppożizzjoni bħala kap tal-oppożizzjoni. Hekk stqar l-avukat Joe Brincat li spjega kif l-artiklu 9 huwa l-istess bħal dak li kien hemm fil-Kostituzzjoni mogħtija lilna mir-Reġina fil-21 ta' Settembru 1964. Spjega kif għalhekk ta' ħarsa lejn il-ħatra tal-kap tal-oppożizzjoni f'pajjiżi oħra tal-Commonwealth u sab similaritajiet kbar mal-Kostituzzjoni Maltija. Il-Kanada, il-kap tal-oppożizzjoni li jkun il-lider tal-akbar partit. Saħansitra għandu dar mogħtija mill-gvern fejn joqgħod. Post speċjali tal-leader of the opposition. Il-leader of the opposition fil-pajjiżi tal-Commonwealth saħansitra għandu salarju daqs ministru. Ġifieri huwa istituzzjoni. U din torbot sakemm idum leader tal-partit. Huwa saħaq li l-leġislatur għamel il-liġi b'dan il-mod minħabba li l-Ingliżi għandhom rispett kbir lejn l-istrutturi demokratiċi li jkollu kull partit u għalhekk magħmulin b'tali mod li tkun infurzata r-rieda tal-membri tal-partit. Kif inhi l-Kostituzzjoni ċara ħafna. U l-ewwel vers tal-Kostituzzjoni li kien dejjem l-iskop anke tal-Ingliżi illi meta tqum okkażjoni biex jinħatar kap tal-oppożizzjoni jaħtar leader ta' dak il-partit, jaħtar il-leader ta' dak il-partit. U din hija ukoll għaliex l-Ingliżi jirrispettaw id-demokrazija interna fil-partiti fl-organizzazzjonijiet. Fil-waqt li jgħid li dawk li sfiduċjaw lil Delija għandhom għażla li jagħmlu partit għalihom u hekk ikollhom kap tal-oppożizzjoni u esprima sentiment li d-deputati fil-fazzjoni tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil huma magħrufa għalkemm jagħmluha tal-paladini tar-rule of law. Saħaq li din l-istess saltna ta' dritt titlob li l-liġi tkun imħarsa dejjem u mhux biss meta jaqbel lilna. Ir-rule of law titlob. U nifhmuha. Illi dawk ir-regoli anke meta jkunu skomdi għalina irridu naċċettawhom.